Is-sitwazzjoni tal-qasam tas-saħħa f'pajjiżna qed tkompli tmur dejjem allar. Dan kif il-problema tal-mediċini out of stock qed tkompli tikber, inkluż fl-isptar stess. Numru ta' persuni li tkellmu ma' Net News għalunna li l-mediċina li tittieħed tat-thyroid blisem levothyroxine li hija mediċina li tintuża minn ħafna nies peress li l-kundizzjoni tat-thyroid hija komuni ħafna tinsab out of stock. Apparti dan fl-isptar Mater Dei, l-Augmentin li hija l-aktar antibiotik komuni li tintuża kemm għat-tfal kif ukoll mill-kbar sabiex tikkura diversi infezzjonijiet fil-ġisem m'għadix teżisti. Għal diversi ġimgħat din il-mediċina ma kienx disponibbli kemm għal pazjenti li jinsabu fl-isptar kif ukoll fl-ispiżerija ewlenija tal-isptar stess u għalhekk kull min ikollu bżonn din il-mediċina qiegħed ikollu jixtriha mill-ispiżeriji privati. Net News jinsab infurmat ukoll li mhux tal-li hemm nuqqas kbir ta' staff fl-isptar Mater Dei u dan jagħmilha iżjed diffiċli sabiex ilaħqu mal-ħtiġijiet tal-pazjenti tal il-professjonisti mediċi m'għandhomx l-ilbies protettiv meħtieġ. Dan kif jirriżulta li l-ingwanti ta' daqs żgħir u medju li jintużaw mit-tobba u l-infermiera spiċċaw u kaġun ta' dan wieħed qiegħed ikollu juża ngwanti ta' daqs akbar, fatt li jpoġġi periklu akbar għall-infezzjonijiet. Sa dan it-tant l-istat li jinsab fih l-isptar Mater Dei huwa tal-biki b'diversi pazjenti fil-kuluturi, swali mimlija bl-stretchers, mobile toilets li qed jintużaw bħala showers u pressjoni kbira fuq l-emerġenza. Net News ilu ġimgħat sħaħ jirrapporta u jitfadawl fuq dak li qed jiġri f'Mater Dei b'detriment mhux biss għall-pazjenti infushom iżda anke għat-tobba u l-infermieri li jaħdmu fl-isptar. Bil-gvern ta' Roberta Bella jibqa' jinjora dawn il-problemi serji li qed jikbru ma' kull ġurnata li tgħaddi.